L-edukazzjoni u l-empowerment huma ċ-ċavetta sabiex jingħelbu l-inugwaljanzi tal-ġeneru. Dan kien kliem il-President ta' Malta Louise Coleiro Preca waqt diskussjoni parti mill-Concordia Annual Summit li fiha qed jiġu diskussi diversi kwistjonijiet relatati mal-inugwaljanzi tal-ġeneru. Il-President ta' Malta qalet li pajjiżna m'għandux biss ibiddel il-liġijiet iżda wkoll jiġu implementati b'mod effettiv. Rigward is-sitwazzjoni f'Malta, skont riċerka li saret kien innutat li d-differenza fil-pagi bejn il-ġeneri hija qar meta n-nisa jkollhom xogħol ta' kwalità għolja. Il-President saħqet li minħabba nuqqasijiet ta' diversi pajjiżi dawk li qed jaħdmu jid fit qed jispiċċaw ibagħtu l-konsegwenzi huma wkoll. Qalet li dawn il-pajjiżi qed jitilfu f'termini ta' ġid, ta' tkabbir ekonomiku u tal-progress soċjali tagħna. Qiegħed importanza għal fatt li kieku n-nisa u l-irġiel ikunu ugwali, it-tkabbir ekonomiku globali jiżdied b'160 triljun dollaru. Żiedet tgħid li jekk jibdew jittieħdu azzjonijiet rigward din il-kwistjoni ikunu qed iwasslu għal pajjiżi bi żvilupp sostenibbli, mod speċjali li jispiċċa l-faqar. Il-President ta' Malta appellat lin-nisa biex jingħaqdu flimkien b'determinazzjoni biex jerbu s-sitwazzjoni li pajjiżi madwar id-dinja qegħdin jaffaċċjaw.